Inselmilkom u nistedinkom għal 160 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. It-tielet ħadd tal-Avvent jissejjaħ ħadd il-ferħ. Fil-fatt, ix-xema tal-girlanda tal-Avvent hija roża u anki s-saċerdot li jiċċelebra l-qudiesa jista' jilbes il-kulur roża. U naħseb illi anki it-tema tal-ferħ tista' tkun il-messaġġ ta' 3 siltiet tal-Iskrittura li sejrin nisimgħu fil-liturġija tal-kelma. L-ewwel qari, Iżajija huwa konxju jaraf x'inhi l-vokazzjoni tiegħu u dan l-għarfien iqanqal fih il-ferħ. L-Ispiritu tal-mulej fuqi, jgħid Iżajija, għax hu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba biex inniedi is-sena tal-grazzja tal-mulej. Konxju li kellu jxandar il-ġmiel tal-ħelsien wara l-eżilju, konxju illi fil-qadi tal-missjoni li Alla fdalu u jsib il-ferħ tiegħu. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej taqbes bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Anki Ġwan il-Battista illi jiġi preżentat lilna minn San Ġwan l-Evanġelista huwa konxju għandu idea ċarissima ta' min kien u x'kella tkun il-missjoni tiegħu. Jekk isaqsuh hux il-Messija, hux Elija, hux il-Profeta li kellu jiġi, Ġwanni dejjem wieġeb le, mela min inti? Jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert ħejju triq tal-mulej. Anzi, għad-domanda għaliex qiegħed jgħammed bl-ilma, Ġwanni jfakkarhom illi kellu jiġi dak li jgħammed bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li hu ma kienx jixraqlu iħolli l-qfili tal-qorq tiegħu. Il-ferħ ta' Ġwanni jitnissel fl-għarfien tal-missjoni tiegħu u mbagħad ovvjament fil-grazzja kbira li jindika l-Messija preżenti fost il-poplu tiegħu. San Pawl fit-tieni qari jistedinna biex nifirħu dejjem u forsi f'dan it-tielet ħadd tal-Avvent, f'dan iż-żmien ta' Christmas carols, tiżjien, ikel, xorb, tajjeb li nsaqsu lil nfusna mal-ferħ veru tagħna, l-ferħ nisrani. Min fejn jiġi? U agostu pjaċir biss? Assolutament le. Imma mdawli mill-Iskrittura nistgħu ngħidu il-ferħ veru jitnissel meta narfu x'irid minna il-mulej u nagħmluh minn qalbna bil-qawwa tiegħu li ġej fostna. Jalla dan ikun il-veru ferħ tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem u l-ferħ tiegħu.